L-istorja ta' Palazzo Xara fl-aħħar 75 sena li ilu fidejn laqda mużikali lil Adam turi li kumitatu membri dejjem stinkaw biex isebħuh u jżommuh fl-aħjar stat. Is-sular ta' fuq, il-pjano nobile u eżempju ta' palazz ikkurat u moni b'diversi opri tal-arti, fosthom fis-sala fejn isiru l-provi tal-banda, is-sala tal-kumitat, l-arkivju u s-sala l-ħamra. Fl-aħħar snin sar ħafna xogħol ukoll fil-faċċata kif spjega l-President tal-Għaqda Neville Muscat. Sintendi, kull komitat li ġi qabilna dejjem ħadem biżżamm dan il-post mill-aħjar li seta' u anke sar bini ġdid bħalma kienet is-sala. Però aħna f'dal-aħħar snin għamilna restawr, ifukajna iżjed fuq restawr fosthom ir-restawr tal-faċċata tal-gazin minn barra l-gallerija, restawr ta' diversi pitturi li għandna fil-gazin u suffetti. U anke għandna wkoll proġetti ġejjin fil-futur fosthom li nkomplu nirrestawraw in-naħa tat-terrazzin tal-gazin fejn ħadna wkoll għajnuna mill-Awtorità Malti għat-Turiżmu. B'din l-għajnuna finanzjarja ser isir restawr u konservazzjoni tal-faċċata li tagħti għal terrazzin kbir li hemm fuq il-bitħa tal-palazz u ta' turretta dekorattiva. Mimma l-ħitan ser jitneħħew materjali li m'għadhomx jintużaw, il-ġebla tal-Franka ser titnaddaf u l-partijiet tal-ġebel li saretilhom ħsara biż-żmien se jinbidlu. Il-terrazzin huwa maħsub biex fil-ġejjeni jospita kunċerti, attivitajiet kulturali u inizjattivi komunitarji miftuħa residenti u għat-turisti. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Karlo Mikallef spjega għaliex l-awtorità qed tipprovdi fondi għal dan ix-xogħol f'wirt storiku li jinsab fil-qalba tar-Rabat, tefa ta' ġebla l-bot, qrib attrazzjonijiet kulturali importanti li kull sena iżuruhom eluf ta' turisti. Il-turizmu modern qiegħed ifittex esperjenzi, mhux biss qed isifer sabiex jara x-xemx u l-baħar u żbuħija ta' pajjiż, però irid jesperjenza l-wirt kulturali ta' dak il-pajjiż li jżur. U aħna ġewwa Malta Għawdex fortunati li għandna wirt kulturali ta' mijiet ta' snin li qiegħed rappreżentat f'diversi postijiet. Dan il-finanzjament ingħata fi żmien meta l-għaqda mużikali lil Adam tar-Rabat qed tfakkar 3/4 ta' seklu minn xtrat Palazzo Xara biex iservi bħala s-siede tagħha. Il-kuntratt kien ġie ffirmat fid-9 ta' Ġunju 1951. 75 sena wara bil-ġurnata dan l-avveniment tfakkar b'kunċert mużikali taħt il-patroċinju tal-President ta' Malta qed titħejja pubblikazzjoni dwar l-istorja ta' Palazzo Xara. Għall-għaqda lil Adam, Palazzo Xara huwa fuq kollox skola tal-mużika fejn jitħarġu il-mużiċisti tal-banda li ftit tal-jiem oħra ser ikunu impenjati bil-kunċert annwali tal-Imnarja li jsir fil-Pjazza tas-Saqqajja u jsegwu diversi servizzi fl-ibliet u fl-irħula għal festi tradizzjonali Maltin.